L-emozzjon u l-entużjażmu kienu evidenti l-iktar fit-tmiem il-parata meta l-pulizija ġodda garaw il-brieret tagħhom fl-ajru u bid-bissima ferħu lil xulxin u jnaqdu mal-familji u l-eżis tagħhom. Wara 6 xhur ta' taħriġ kontinwu u dixxilpina kbira, il-113 rekluta, 78 raġel u 35 mara iċċelebraw is-suċċess tagħhom u wettqu l-pass finali biex issa saru parti mill-korp tal-pulizija. Staqsejna lil Whitney x'ħajjara tidħol fil-korp. Dik il-ħaġa tkun żgħira konna nara l-missieri dieħel bl-uniformi kienet ħajjarni ħafna, ġifieri dik kienet primarjament għalfejn dħalt biex għall-pulizija. U kif kienu dawn is-6 xhur? Ma kienux faċli, u żammejna kulħadd flimkien maqudin biex l-aħħar mill-aħħar kulħadd jgħaddi. U kienu sbieħ ħafna kienet esperjenza sabiħ ħafna illi kieku kelli nerġa' nagħmilha naħseb nerġa' ngħaddi minnha. Kienu 6 xhur sbieħ mal-kollegi, tkun taf il-ħadd ieħor, 6 xhur tistajt mill-isbaħ imma dak li jkun irid jaħdem għalihom. Il-Pulizija ġodda ħadu l-ġurament li jkunu fidili lejn ir-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni u li jaqdu dmirijietom bla biża', ġibda jew mibeda. Fost dawn il-113 spikkaw 4 pulizija nisa li ddistingwew ruħhom fit-taħriġ u t-testijiet. Staqsejna lil Daniela Mikallef li ngħatat il-Mark Farrugia Award xi fisser ix-xogħol ta' pulizija għaliha. Il-vokazzjoni naħseb jiena il-will u l-qalb irid ikollok, mhux just a job li inti m'għandekx tagħmel bħajtek fil-sens tal-kelma, huwa vokazzjoni u dak li għandina f'qalbi għall-familja tal-kol. U meta mistoqsija dwar il-ġejjieni weġbitna hekk. Issa jibda l-vera xogħol tal-pulizija, sew tieħed tiltaqa' man-nies, iddilja man-nies, tinvestiga ovvjament tieħu l-ordnijiet tas-superiori tiegħek, imma però bl-esperjenza dejjem timxi l qudiem u hopefully nixtieq jiena dejjem nitla' fir-ranks ovvjament. Dan kien l-ewwel kors ta' taħriġ li sar fl-Akkademja l-ġdida f'Takandja li għad trid tiġi uffiċjalment inawgurata. Ħadna wkoll il-kummenti tal-kmandant tal-Akkademja tal-Pulizija Joseph Kakija li der ferm sodisfatt. Nemmen li f'dawn is-6 xhur preparaw irwieħhom sewwa se jkunu jistgħu jservu lill-pubbliku b'sens ta' dover, lealtà u espedazza wkoll.